L-Uffiċċju tal-President ta' Malta nida sensiela ta' simpożji kulturali bilan li jiġu esplorati u spjegati rabtiet storiċi u kulturali uniċi ta' Malta ma' pajjiżi importanti. Fihom ukoll il-kultura bħala għodda diplomatika fidejn l-ogħla uffiċċju tal-Istat filwaqt li trawwem id-dialogu u l-iskambji kulturali bejn l-esperti u riċerkaturi fiż-żewġ pajjiżi u lilin minnhom. Net News tkellem mal-konsulent fl-Uffiċċju tal-President Sandro De Bono li tana iktar informazzjoni dwar din is-sensiela ta' simpożji. Din il-Presidenza qiegħda tafas mod sħiħ fuq il-kultura u l-attivitajiet kulturali li jittellaw minn żmien għal żmien huwa xhieda ta' dan. Dan is-simpożju huwa parti minn din il-katina ta' attivitajiet kulturali li l-Presidenza qiegħda ttella għaliex apparti milli l-kultura għandha ħafna biex ngħidlek tista' tgħidilna fuq l-identità tagħna minn aħna u fejn nistgħu nkunu. Imma apparti minn hekk il-kultura wkoll hija mezz biex taqqat u ġġib in-nies flimkien. Is-sensiela ser tibda b'simpożju b'kollaborazzjoni mal-Ambaxxata tar-Repubblika Franċiża f'Malta bit-tema Malta u Franza, passat kondiviż viżjonijiet ġodda. L-iskop tagħhom huwa illi permezz tal-kultura l-Uffiċċju tal-President ikkattar u jagħti l-opportunità ta' dialogu fuq aspetti komuni, storja, kultura, kif ukoll mobilità. Fil-fatt dawn huma 3 temi li dal-ewwel simpożjum se jkun qiegħed jittratta. Għandek l-aspetti storiċi bejn Malta u Franza li jmorru lilin mill-wasla ta' Napoleon ġewwa pajjiżna, għandek ukoll l-aspetti ukoll kulturali u artistiċi li jmorru lilin minn bil-fortifikazzjonijiet pereżempju jew minn artisti li kienu attivi wkoll f'Malta li kienu Franċiżi u għandek ukoll il-mobilità fejn għandek ukoll anke fi żmienna artisti li jgħixu Franza, artisti Maltin li jgħixu Franza li huma attivi Franza, kif ukoll għandek ukoll Franċiżi li jgħixu Malta u li ħadmu Malta u li ħallew ukoll il-legat tagħhom ġewwa pajjiżna. Din ser issir nhar il-ġimgħa 7 ta' Mejju fid-9 ta' filgħodu u se tixxandar fuq numru ta' pjattaformi online. Kull min hu interessat jipparteċipa jista' jirreġistra billi jibgħat email fuq oprculturesymposia@gov.mt.